Malti għalina l-lum. Fidejkom, Mikela. Fil-modellar min wara l-kwinti min jafxar il-perfezzjoni ma teżistix illużjoni tmerinix ħafna make-up u ippużar f'ritrattu stampi kollox xar nerġa' ntenni għal darba tnejn għax jismek tmaqdar għalfejn ħabib mhux kull ma jlek mudek temmix biss dak li tara b'għajnejk f'kull xogħol li tagħmel trid taħdem ixxammar il-kmiem għas-suċċess f'moħħok żomm dan il-kliem. Nifsek tħobb min ħajtek tasal biex twarrab kull intob issa żmien li tqum fuq saqajk tħalli l-passat warajk ħabib mhux kull ma jlek mudek temmix biss dak li tara b'għajnejk f'kull xogħol li tagħmel trid taħdem ixxammar għas-suċċess f'moħħok żomm dan il-kliem. Il-kontroll hu f'idejk, it-tama int żomm f'għajnejk. Kull għam ħassibni ħdejk, kull kurrent jiġbidni lejk. Ħabib mhux kull